Madwar 200 sena ilu Nicolo Muscat, li kien il-konsulent tal-Grammastru Derawan, kellu ġlida qalila ma' rappreżentanti tal-Knisja f'Malta, li sqofu l-Inkwiżitur biex jikkonvinċihom li għandu jkun hemm separazzjoni tal-poteri bejn l-Istat u l-Knisja. F'riċerka mill-professur Franz Ciappara ġie analizzat l-ideal ta' Nicolo Muscat fil-kuntest tar-relazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja lejn l-aħħar tas-seklu 18. Muscat kien qed jgħid li kull bniedem f'Malta f'dak li hu temporali ħajjider dejjem fil-qorti tal-gvern, mela jekk wieħed gabillott. Illi dan qed jaħdem biċ-ċart tal-Knisja. Imma waqa lura fil-ħlas tiegħu tal-qbiela, dan ma jidhirx fil-qorti tal-isqof, imma jidher fil-qorti tal-gvern. Għaliex huwa kien jgħid li hu partikolari, m'għandux dan mhux reliġjuż u l-affari tiegħu m'għandix taqsam affarijiet spiritwali. Il-professur Ciappara qal li r-resistenza qawwija l-ħsibijiet ta' Muscat kienu ċari f'korrispondenza bejn Ruma u Malta. Saħansitra l-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Papa sejjaħ lil Nicolo Muscat nemiku del Papa, l-għadu tal-Papa. L-istoriku qal li għall-ewwel Muscat kien mitla tal-Knisja u ħadem ta' avukat tal-Katedral. Iżda konxju mid-dibattitu politiku li kien għaddej fl-Ewropa, beda jinstiga l-prinċipji l-Luministi, inkluż l-appell ta' Muscat għall-introduzzjoni ta' żwieġ ċivili. Kellu l-idea wkoll illi żwieġ u kuntratt ċivili li kompla din il-kwistjoni komplet biex l-Inkwiżitur u l-isqof jirrapportaw dejjem aktar fuq dal-bniedem. Il-ħsibijiet ta' Nicolo Muscat għandu rabja fil-Knisja. Il-Papa jitlob għall-eżilju tiegħu. Il-Papa Piju VI ordna lill-Rowan biex ikeċċieh. U l-Grammastru Rowan dak li jagħmel. Imma x'għamel? Ta' parsi jeżiljah u bagħtu Napli. Napli Muscat marant ir-re oqgħallu biex jaqbes għall-Malta kontra dak li qed jagħmel il-Papa l-intħid tal-Papa f'Malta. Ġi Malta, ġilura Malta, ħalli inkarigi kollha illi kellu u reġa' bdiet l-istorja. Sa fl-aħħar imma fl-1793 il-Grammastru kellu jkeċċieh. L-istoriku qal li Muscat ma rax il-ħolma tiegħu issa f'ħajtu, iżda żerja li żera ta' til-frott bosta snin wara. Passiba u mexxejja li komplew fuq dak il-li beda Nicolo Muscat.